kulħat jajt tijaw. Emi bezzina f'xandira oħra ta' dan il-program illi mill-lum minn di l-edizjoni ħantuħ li psa kem xejn differenti, mux ħafna, kem xejn differenti, fil-sens illi flok zewċ mistennin jisom jiddiskutu, jarblu, jiddibattu bejnietom, ħajkonna mistiden wieħed biex ikollna l-opportunità illi naprofondixxu nidħlu iktar fil-font fit-tema li inkunu għażinna. Waħda mill-pjagi fil-programmi ta' diskussjoni fuq l-istazzjonijiet kollha li jsiru f'dan il-pajjiż tagħna huwa illi il preżentatur jew min il program jajdu li biex ma jieħdux riskju jistidnu erba' ħamsa min-nies biex imbagħad għall-parti l-kbira u tqatta iktar minn tliet kwarti tal-programm tħares u tisma jew tirrabja jew titbissem. Dik hija sistema li qatt mhux bit nippreferi persuna li tiġi u tista' t titħol fil-fond fl-argument illi tagħmel. Iktbulna bħal soltu fuq l-indirizz li qed jurikom id-direttur għajt gmail.com iktbulna tuna l-ideat r rakomandazzjoni ta'kom anka s xuniz li tasbu ta li huma kompetenti bi rispet kollu li sawiġu għaw jitkelmu bil-mot kif per eżempju uwa il-mistide li għanna lejla. Il-direttu l-passoltu uwa Emerson Royal Joy Illuminatus Vella u ittema tema li għazinna għal-program tal-lejla kol li x-xandar il-ħamis, kull ħamis, kull narta ħamis, bejn id disa u l bil-lejl, ikollu repetizjoni is sibt besa seba u nofs u tminja u nofs, bat jirġa jirrepeti l-ħat, u t-tnejn, u t-tlita u l-erba, apparti minn fuq l-IPTV ta' smesh li tistaw taċċedu għalih il-ħin kollu. Għal-min ma' jafx kif jitħol fl-IPTV ta' smesh Iktburna fuq dak l-indirizz elettroniku u id-direttur tagħna ikun iktar minn kuntent illi jibatilkom it-tarif li tixtiju. It-tema tal-lejla se tkun biex il-ġustizzja tider li qiegħda isseħ li qiegħda issir. U allura id-domanda hi fejn qed jonqos il-pajjiż il-sistema ġudizzjarja il ta illi et-toħloq dubi, et-toħloq suspetti, et-toħloq realtajiet li niktu li l ġustizzja tista tider li mx ed s F'pajizna il-lum dittikka ta, ta' Malta, għappart li għanna parlament gbir, bħafna deputati bil-rispet kollu ed-dinem għal xejn għanna 27 imħallef u 25 maġistrat. 27 imħallef u 25 maġistrat. Il-problema i, dawn ġudikanti imħalfin u maġistrati ma jistaw bleb da mot l-efficienza tal-orti Jek l-ewwel qabel kollox minu min hu inkarigat mill-amministrazzjoni tal-qorti. U dan partikolarment nindirizza lilek Sur Ministru għal ġustizzja l-ħabib tiegħi Jonathan Attard. Jekk ma sistema ta' kif il-kawżi jinstemgħu biktar heffa. Minajr ma nipperikolaw dawn iż-żewġ prinċipi Utana, uwa Uċoy, sir, imma li l-ordinament ġuridiku tagħna huwa mibni fuqhom. U ċoe li l-ġustizzja mhux biss trid isir imma tider li qiegħda sir u lawdi għalteran partem. Ifisser li kull naħa jkollha l-faċilità kollha li tajt il-verżjoni tagħha u li tressaq dokumenti u li tressaq xida. Esa dan ma japplikax għal każit kolla. Jista' jkollna każijiet kif għanna najdu l-om faċi l-espedizjoni. U dan biex jisgħi jirridu noħol u sistema ta' passatur l qorti din ili ngħidha is snin fil-kwazi 7 u sena li ili nipratika. Noħol u passatur. Għalli naraw xin l kawżi li huma ma faċi l-espedizjoni. U kawzi li immeritaw iktar ħsieb, iktar pjan, iktar struttura. Anka kif jinstemaw jek kanna l relativament faċli, memx għalfejn għamlu differimenti illi id-dumu ġabdu snin, naqbdu l-kas, naraw xinu l-provi tal-partijiet, u jkunem limitu dan il-kas irriti nħeres fi zmin xhur. Bix dan jisir, e ma jistax jkun nipqaw naħdmu bis sistema illi l-magistrati għadmu fuq rosters. Skont min jieġi jihu xoll li jkun Irrid ikun magistrati specializzati speċjalizzati fuq il-kumpilazzjoni, fuq l-inkjesti, fuq starriċ, fuq affarijiet relattivament żgħar illi il xi dumu, fuq kif jiġu żvelati l-kontenut ta' ċertu inkjesti, mhux biss l nies involuti, manka biex nitalmu minnhom bħala pajjiż. U l-istess fil-kawżi aħna ngħidulhom fil-qrati superjuri fejn jidħlu l imħalfid barra minnek, irridu nindirizzaw u din il-problema illa ħafna drabi daqqa najda bil-rispet kollu. Zmin ta' kawza li jdu mit-tul, kena kazijiet riċenti fejn kawza bi çiza, bi çiza, inal -provi, u biex ġid deċiża, biex ġid inal u l-provi, iġifiri. U ħadu is snin biex inatat ta' sentenza Meta' natat sentenza min rebaħ wara snin jistenna mar qoddim il orti kostizjonali. U l orti kostizjonali immultat l-istat malti. Eluf gbar biex jikkumpensaw ta' snin li dal-persuna dan biex juħu l-ġustizja. Sadak li kun jibda bissem, dajt dana għet jieġbdulna sa'ajna, għax l orti tikkun danna l-istat malti ħallas, jifisser li taħallas, iċ-ċittadina. Jit mit-taxxi, mit-taxxi tal-poplu. Da mhux bħal xi ħadd -xahat, instabħati ta' inċident ta' traffiku illi rriżulta il fatilita ta' persuna li kienet ta' dażajra u um mpjegata tajba u kella salarju tajjeb u allura l-ammont tela sostanzjalment għal mijiet ta' eluf. Imma per eżempju bħal persuna li tilfet membru tal-familja għax maqtul il-każ wara numru ta' snin maġi solvuta għazbiċi s-semma iżjed mill awtoritajiet u l-orti kundannat lill-Istat Malti seħ. kważi, kważi, ftit il-bot minn tlet-kwarti ta' miljon għannu ta' tal-Istat Malti. Nid-ditt involvi għallura il-nis fil-politika, il-pulizija, il-nis fil-autorita minni imexxi l-inkjesti. Għaldin it tema tal-lejla mela biex il-ġustizja tid-delle sir u t illi s-segwi fejn edin non ħaġa li għadu kif tenna l-Prem-ministru Robert Abela recentament meta għal isma, aħna etnatu rizorsi kolla l-orti. Id-dispjaċini Robert mu veru xejn. Il-rizorsi mu biss bis l-nżidu li mħalfin u l-moġistrati, imma li kolna staff li kun imħarreċ, li d tal-ħaddima fil-qrati tal-ġustizja tiġi irrispettata li kunem koordinament u li deferimenti jek mumiex ġustifikati minn kull naħa etnajt marriċ najt imħabba ek jowdak dak il-grupp mandom xitħallew u biex dan jisir irriti kolna propju il-xaħat fiċ ċentru tal-qrati tal-ġustizja taħna biex jara li l-affarijiet ma jġustu l-tifikati kapriċċozament. U meta ngħid ma jiġux stultifikati ifisser il l-Parlament u partikolarment il-Kabinet u partikolarment int, Prim Ministru, trid li jkollna ir-regolamenti il il-li l-qorti jitħaffef iżjed. Per eżempju din l-Reġistru jiftaħ fid fil ta' filgħodu hija ħrafa. Illi fis-sajf ir-Reġistru jagħlaq fl sinar u suppos jiftaħ mit-tminja meta ħafna drabi il-ħaddi ma jkunu għadhom ġejn il orti ija ħrafa, il-reġistru rriti ikun miftuħ għal menu mit tminja sal erba ta' l-offsenar kull-jum u anka għandu jisir iktar użu aħjar mill-ħinijiet wara l-offsenar fil orti fejn il-parti l-kbira tal-ħin il orti ikun vojt. Il-kmamar ma jkun għet assolutament xejn fjom u għavera li l-avukati għajdu rridu jipraparaw il tagħhom taħħom, jistudjaw, jaraw il-klienti, u l-magistrati u l-mħalfin rridu jistudjaw il każijiet imma ċertament jista jkunem sistema fejn iktar nikkoordinaw għalli għalmen u l-ġustizja tibda tider li għetissir. U għallura għaldana l ewwel program fit tifsira l-ġdida ta' kullħat jajtijaw, Aħna stidinna l ex ministru li ta' 30 sena minn ħajtu għal serviz pubbliku fil-politika maltija, okkupa diversi karigi ta' ministru, fosto ministru tal edukazzjoni ta u tal l-affarid barranin u għall-Unjoni Ewropea, etnajt għal Evaris Bartolo, illi dan itina ħiel, meta jaħdem bħala parti mill-gvern, bħala parti mill-kabinet, jekk meta niġu għal dawn il-problemi prattici ta' kif se namlu xaħġa iktar efficienti, il-kabinet jitħolx fija, jow ledin, jow ħallix kollox fidejn il-ministru u sempliciment il-prim-ministru il-ju għal primus interpares jisma xikun għaddej jow xmux għaddejn u jgħamil kummenti bħal ma Il-ħabib tijaj, Roberta Bela, mita għal jisma. Għana għetna turrizolz il-qorti, issa nistennew mill qorti Kif se tistenna mill qorti Jek man nis-sistema koordinata u organizzata biex nkunu iktar effiċjenti. Għan ibdaw nisemaw xinu il-kummenti ta' Evaris Bartolo, ex-ministru fil partit laburista, Tletin sena min ħajtu fis serviz publiku u artikolist regolari li ktef diversi ġurnali u nifraħlu artikli vera interessanti u ħafna drabi joqros il-ruħ soċjali taħna pala poplu. Fej se joqrosna l-lejla għal dak li ija il-ġustizja. Fej etnoqsu Evarist. Ina naħseb li nistana għamelu niprovan wassal dak li nisma direttament minn nis li kelmuni fuq ek li għandhom esperienza tal-orti missew mal-qorti minħabba li daħlu għal ċekas partikolari. Jien personalment l-aktar li naf il-qorti ma tanċ naf il-qorti, għalli nitkelmu ċar. Ma l-aktar li naf il-qorti fil kawżi li għandhom xaqsmu tal-libelli li u koll jihdu snin, jem kawzi li il-om jistennew għan kefejn jina il-om jistennew snin, snin, snin gbar. Ux nisma minan ċittadini differenti għan kedil ġima wara li kne il kas tal-qtiet tal-maratorka. In-niesi kommentaw ħafna fuq l-orti, għax la semmit l-orti, kullħat jirra konta isma. kelli li kienem li għaluli inna 13 sena. 7 s-ni, inna 2 s-ni. Un-niprufaw nifmu. Xini, għax mux raġuni wahda, xinu ma raġunijiet, u jekkus sejkunem pian serju biex najdu l-ewel net, jekkinti tħossok ma tiflaħx tamel eżami, tamel x-ray tijak, tara x-nummanu nuqqasijiet tijak, u imbaħt s se k irrida biex tajt dawnu ma nuqqasijiet u kif se nibda niħuħsibom wahda, wahda, wahda. Għaliex jina nifem li l realta ta' t tal orti u tal-proċeduri tal orti u ċertament inti eċt kważi nofseklu sejklu u f'dik il-ħajja u għadek ovvjament għaddej. Instess, kontet tisma fl introduzzjoni kontet nsegwik in għafna b'attenzjoni, xie tfisser fil-ħajja ta' kull-jum taħdem f'rejalta bħal dik. Issa, jenna niftakarni bħala, bħala student zazuħ li t-interessan l-istoria ta' Malta. Kontin hop. anke naqra rapporti tal, kommissjoni rjali li kien jaħta il-gvern imperjali minn żmien għal żmien. U niftakarni hemm kommissjoni partikolari ta' kważi 120 sena ilu ta' 1911 fejn il-gvern minn Londra kien bat biex jistudjaw is-sistema tal orti għax kien hemm gergir qed 120 sena ilu. Kien hemm gergir li miex effiċjenti li n-nies idumu ħafna, da għetna 120 sena ilu meta il-realta ta', ta pajizna kienet kompletament differenti, popolazzjoni kienet ħafna qas mill-li il-kawzi li jispiċaw il il l-orti kienu ħafna inqas mill-li u ħafna drabi ta' in qas serjeta mill-li mal fil-sens, ovvjament, kellek id-delitti, kellek xie şey liġi şey jittal-kommerċin kisru, imman baħt ħafna ksur tal-liġi uh, zar illum l affarijiet komplikaw ħafna u ħafna rwieħu. Allura jiena l-mistoqsija tiegħi. Zgur li wasal żmien żgur li wasal żmien u mhux biex nagħmlu rapport, u mhux biex nagħmlu studju, u mhux biex nirprożmien biex ta' siqet qed nagħmlu xi ħaġa, li sir analiżi serja serja biex mhux naħseb personali, xtaħsepin personali, x'aħseb personali ta' kif inhi organizzata l orti u kif dizorganizzata, ċerti osma. U xiri isir issa maħan t nitkelmu mill tal kwalità tal-liġiet, et nitkelmu managerjali. Ġifiri, inti, jekk t titkellem fuq skola, jekk t titkellem fuq kumpanija kummerċiali, jekk t titkellem fuq istituzzjoni, kollem parti li hija ministrativa. kollha parti ta' isma. Kif isiru l-affarijiet? Em affarijiet li jisiru għadhom jagħmlu sens jew sempliċement intirtu minn żminijiet oħra minn żminijiet li issa bidlu imbidlet id-dinja, imbidlet ir-realtà imma dawk il-proċeduri baqgħu l-istess. U tistudja ikun hemm grupp ta' nies li jistudjaw xini ir realtà x'in huma huma s li hemm għax kif kont qed tispjega inti mhux qed titkellem biss fuq il-ġudikanti imma dawk li ġudikaw l-imħalfin, il-maġistrati. Ma jisafx għun uħedom, ġifiri għandhom magna maħħom li taħdem biex dak li għandhom jamlu. Isir, isir fi żmin sew u jisir, b Il-proċeduri tal-kazi kif tisma. Per eżempju, jena, jena referi għall-inkjesti. Jajdu l-ek, unti t-istati korreġini għak jenzbaljat, li jem inkjesti li l-istess inkjesta jissir kważi xi darbtejn. Għax l-ewwel jagħmel l-inkjesta il-Maġistrat. Imbaħt tiġi ordnata li terġa' tiġi ssir inkjesta oħra biex tanalizza dak li jkun dak li jkun sar kontet insegwi każi ta' delitti ta' ekonomija, ta' finanzi, ta', ta, ta, ta u economic crime. feħafna ħafna drabi Mux bil-fors li l kan kun eħtife, bċet jara, u naħseb zgur li u mill-affariet li ridu jisiru, naħseb jena taħriġ aktar professjonali, u wieħed naħseb li minnaħat tal ġudikantu għandu jkunem l-umil ta' li dak li maġġaw i preparati għallih l-Universita' bħala studenti tal-liġi. Ma ta' baċ li jente sempliċement ta' xinti mħallef, jow jinti maġistrat automatikament, jek jinti ffaċġat, b'kas per eżempju, ta' finanzi li inti ma tifhimx fihom. Imbagħad il xi ħadd ieħor biex jagħmilhom. U jkun hemm korsijiet ta' taħriġ f'dawn. U jkun hemm imbagħad ma rridx nattendi għax jew għaxina mħallef, jien naħseb ix-xogħol professjonali jitlob u milta professjonali. Ġifieri jekk hemm xi ħaġa li ma nafx nagħmilha, nitgħallem nagħmilha u ngħid ma nafx nagħmilha din, ħanitgħallimha u l-aspetti differenti. Inti stess tissemmili anke qabel beda l-programm, kif jista' jkun li persuna titla regolarment l qorti biex tisma' l u jew għax ma tiġix in l-oħra, jew għax ma jiġix in tal-pulizija u terġa' tiddifferixxi. U f'sena jekk tiddifferixxi jekk titfa' titfaħħa data oħra tliet darbiet, ifisser li għaddiet sena oħra. Allura jiena naħseb li ċertament, ċertament, hemm bżonn li jintefa' daw l-qawwi fuq xi jaħdem mhux ma jaħdimx fis-sistema tal-qorti, u mbagħad jekk għandniex l-impenn li nirranġaw għax mhux biżejjed ngħidu isma' hemmhekk u hemmhekk u hemm u noqqas imbagħad jekk se jkollna li rrieda li nagħmluha li żgur li żgur li rridu nagħmlu. Li jekk ma jkollni s-sistema tal-qorti taħdem b'mod effiċjenti, qed nonqsu mhux biss lin-nies mux bis l nis li iridu jendew bil orti għal kas partikolari jinkun għednu nuqsu li pajis kollu. Għalix, il-qorti hija part importanti għafna mis sistema demokratika ta' pajizna. Ma tistax tajt li jinti bħala demokrazija jgħak għandek wahda mil kolonni, għax il-qorti waħda mill mil kolonni, miex xi raġuni u għara miex taħdem kif suppost. U jridu li imbidlu dak li jemżo jimbidlu, mux għax ek dejjem għamilni għaxen koplu għamlu għek. Għallura, għallura naħseb rritisir il-xol, għaliex, jena nħos sens gbir ta' sfiduċja. Għax un batti l-sfiduċja t ma t biss bis isma jena l-kastija il 13 l sena. L-sfiduċja ma tkunx kunx viz vizavi l-orti, kunem jissu sfiduċja ta' fil-pajis ma nħadux l bis-serieta, nħallu għom, nħallu għom, jitwalu, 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 kull kultant li jekk ikunem problemu ma semu jiex li jekk se t-solva u naħfu li ma jidġri xeku. U il zdiet ħafna, inti taf, il-xol zdiet ħafna, zdiet ħafna minħabba li l-populazzjoni u minħabba li il-kazi zdietu ta' natura soċjali, ta' natura ekonomika, ta' natura kriminali, kolla zdietu, biex taqqat minħabba li aħna l-lum f'dinja fejn aktar dak li jġri f'pajjiżi oħra anke jeffettwalilek. U jiena nħobb li aħna fil-kastana għandna sfida kbira l-lum infetħu l-frontieri ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea kollha. U allura dak li jiġri f'dawk il-pajjiżi, speċi partikolarment ħanitkellmu ċar, dak li jiġri dak li jiġri kalabri dak li jiġri fl-Italja li jinnna jolqotna ħafna fit-tajjeb u fil-ħazin. Ġifiri, il qrati għandhom għandhom ħafna ma xiex jiffaċċjaw. Għallura, irritu kunem, irritu kunem rida, rida serja ta' isma, eja, nifmu dar għaldejjem, eja nipruvaw nifmu. B'mot imma manġerjali, b'mot xientifiku, b'mot kisaħu biret. Xieħdem ux ma fil-qorti, dak li ma jahdimx, għalli x ma jahdimx. Umbat, x namlu biex jibda jahdim xbidli tridu namlu fi drawi ta'na fil-prattiċi ta' prati... fil xoħl ta'na. U dan jitlo bidla, naħseb, sentendi mil-ġudikanti, imma jitlo bidla mil-amministraturi, jitlo bidla mil-limpen tal-gvern li jara li l-orti e, kolla rizorsi biex taħdem, jitlo bidla naħseb anke mill prattika ta' bħal pa' kif taħdmu, e, jitlo bidla mil-prattika tal-poluzzija ta' kif jaħdmu u jipreparaw, Iġveri għem ħafna xoħl, għem ħafna xoħl si. Ejja, ejja nitlu eh, Evaris minn l-aspet amministrativ. Għax dak importanti, forzi ma tanċ natu importanza, mm -hmm. anka fuq livell politiku. Għax jena minn jem etni ekku. Eh, naraw li jitkellem il-Prim-ministru meta jindirizza imħalfin u maġistrati jisemmew. Għedri, nimħalfin u l-maġistrati huma impotenti li jamlu xaħġa jek ma jkollomx. staf imħarriċ, jek ma jkunx jem organizzazzjoni ta' ħinijiet ta' kif se jsir xogħol. Jek ma jkollomx dak is-saf illi kunu jafu il-kawza fiex titratta anka biex jirregola u Ma nistax tamel lista ma tispiċaqat. Tati għatta parsi 10 minuti spazju bej lista u oħra. Biex un bat il-lista, jitfacċaw l-ek xie u jajdu sma, aħna tellajna erba xida, ħame xida, inti t-wore ma l-appuntament u t-spicċa -la t-sejja fissija. U għallura et-kisser u t-frustra il-nis. Mela, il prim u l-Kabinet li għara kollox għandhom il polts tal-pajis fideo u inti kont membru tal-Kabinet. Meta niġu għal-dawna l-aspetti amministrativi. Għivir, għabel ma jenti kollu kicċi rasa fuq il-tar, fuq il-loli tal-kejk, tit-tamel il-kejk, il-bazi, mela. Kif ser organizzaw? Għalli kolna, staff aħjar il-orti, fis sens ta' tħejjija, fis sens ta' rispet li id-dinjeta ta', -ta Illum mħaltin irġilu nisa, ikollom il il-ħtiġiet tagħhom, u allura għandhom id-dritt anka para partim mill kondizjoni ta' xol li kollom ħina l mistrieħ u spazju fejn morru jiklu u jirrelassaw waqt il-ħiniet tal-break tal-break tagħhom. U il-kwalifiki ta' nis li jahdmu l-orti, kemm bħala messagġira, kemm bħala marisċalli, kemm bħala portiera, kemm bħala assistenti tal-magistrat, tal mela, Kif se nibdew di l-infrastruttura il-min jitħol biex jif bħala part mill amministrazzjoni tal-ġustizja, ma bi rispet kollu et-trajt, għax ministru ta' dad-distrett me laħandax għal-innisti għaj. Naqla innis loħra u għala bibi jekk il-level ta' effiċenza mill lat-amministrativ u s-sejkurem. Nibdew minim. Għallem, mek għandek raġun juffirin ċertament li l-imħal finun għal-ġistrati u importanti fis sistema Imma daqs kemm importanti sewi u jekk il-magna tal-karotza miex taħdimlu. Ġviri jista' karotza sabiħa, li t-tider sabiħa, jistaj kollok sewi tajjeb ħafna, imma il-magna trid tkun il-magna amministrativa u trid tkun fin-numru u trid fil-kwalità. Ġifiri kif qed tajt inti, ma tistax sempliċement inti tibgħat in semmek. In-nies li ma jidrux imma li bihom il-qorti taħdem jew ma taħdimx, ma jkunux nisi kwalifikati u nix namħarġa, jessinti kontet t-sasi. Fil-level ta' kabinet, jintom kontu t-diskutu għom daw l-affarijiet, u jini sanaj li fil-level ta' kabinet ma jħuċ diskussi fil-level ta' ħanna t-kellem fuq l-qasam li kont responsabli minnu Fil-qasam, per eżempju, tal-sistema tal edukativa u t-meċxija tal-iskejjer u t-meċxija tal-direttorati tal-edukazzjoni, u fejn inti stajkolok il-menti li m'inti xed taqdi lin-nies kif mistenni minnek. Inti tmur fil-kabinet u tajta għandna dil il-problema jew sħabek isemmu li hemm din il-problema u inti tispjega daqsxejn x'inhi, imma mbagħad speċi qisha titħalla titħalla waħdek biex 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 tindirizza. Irid ikun a kbir biex titlaw ikun hemm diskussjoni fil-kabinet u mbagħad bir rispet kollu lill-avukati ma tistax jien fil-fema ma tistax tħalli analizi ta' problema bħal din, sempliciment fil-level ta' kabinet. Għaliex, għax speċament jekk jkollok kabinet minn avukati, hemm ċans kbir li jaraw il-problema biss mill tal-esperjenza personali tagħhom li hija importantissima, imma li hija limitata wkoll bħal ma tkun limitata jekk tqabbad il-xi biss mill-amministraturi jew min tal-pulizija u il-biċċa tagħhom. Inti semmejt kemmu principi importanti fil-ġustizja li t-tismanna għal-oħra fil-kas ta' t tal-sistema tal-ġustizja u tal-istituzzjoni tal-rati u tal-sistema kif taħdem biex il-ġustizja s-sir għandhe partijiet differenti u importanti li dawk il-partijiet kolla u jħed ikun jaf eżat kif suppost u ma' maġurxin u femmu miex xista jisir u xirti

xtaqtek li inti tindirizza. Il-għarix diversi gvernijiet, diversi amministrazjonijiet tul snin Natu għamlu l-kommissjonijiet biex t-studja revizjoni tal-liġijiet, il-kommissjonijiet biex jiprovaw jikatalogolizzaw il-liġijiet. Per eżempju, aħna Malta illi għanna situazzjonijiet pjuttost komplikati fejn jitlu mill-familja u r-relazzjoni taħħom u issa b'dak li zdid bil-koabitazzjonijiet, dawn id-drittijiet ta' personi tal-istess sess et jizzewġu jow jikkoabitaw fl-imkien. nix kodiċi. Kif għandhom per eżempju l-Italja u pajizi oħra, kif għandhom ġerament l-Europa, illi tikkomprendi il-liġi tal-familja fid diversi interpretazzjonijiet ta' dak li huwa il-liġi ta' familja. Pal dan, problemi fil-qasam ta' drogi problem fil-qasam tal-lob tal-azzard. Il għaliex jekk f'Malta qed insiru u dan ngħidu bitkexkix iktar aggressivi, freati qawwija li qed ikollna, ta' nies li l-importanza tal-ħajja ma tiswa ġejn, ta' nies li kemm tagħmel tatus u kemm issu u kemm tieħu kokaina u eroina x'Malta llum nafu saret fil-fatt bennina ta droga Imma il-poplu qed jistaqsi u wieħed jindirizza wkoll lil kabinet kif da qed ngħidha bil rispett kollu. Namlu sessjonijiet sħaħ per eżempju ta' persuna fil-kabinet tagħmel diskorsji fuq il-conversion therapy, dit-terapija għal konverżjoni li ħadd m'għandu dritt jgħid il xi li kollu ta' ċertu orientament fis-sessualità tiegħu tajlu isma' intqiegħad fuq ħażina, tittamel, tittamel dan ħarres uġinis il-orti, illi wahda kien stazzjon tal-radio, illi għallura dawridu jkunu jafu biskont d-dover taħum, skont il liġi tal-xandir, jiferxu t-tarif dwar l conversion therapy, għaxħat ma kien jaf għara Il-polizija għas kien jafu li t liġi Il-liġi fija bis tlieta erba faċċati, id il kapitlu 527 tal-liġijiet ta' Malta u seres u persuna illi rrit li jiġi intervistat biex jgħajt kifu ġi għaffet dir conversion Therapy. Mela naħlu sessjoni tsħat tal-Parlament. Niprofaw nħamġu il-dak illi kun. Umbad, maħnix nindirizzaw il-problema ta' kif se' kun iktar rigoruzi fuq id-drogi, fuq il-lob tal-azzart, l-istazzjon televiziv nazjonali, ħalli ifriklami fuq il-lob tal-azzart diversi kumpaniji ma' u dan anka fi programmi li huma aċċessibbli għal ħinijiet ta' tfal jew l-adolescenti. Meta nafu li tantaw familja qed jitkissru b'dan it-tip tal-ob tal-azzard. Għala il-gvern, l-awtoritajiet u għaw nindirizza li sur prim-ministru, ma jihdux azzjoni. Kif għattajtint, ġifiri, jina jispiegħaw li fejn jitħlu liġijiet, mish l-ewel darba, li nkunu għamilna liġijiet tkun teffetwa li uħra. Imma e mbaħt ma jkun sar xejn. xejn. Bix dawk li jen kolla jint fl flimkien u jaraw kif se jidżu għallinijati e, maċruċin. Iġifiri e, il leġizlazjoni ta' biċċa biċċa. Flok ma tara la' farid mod komprensif. E, Tider li dikija dikija sfida. E, li ma jien u vera ma niftakarx, Jek fid diversi kummissjoni tli sarwax saru diversi kommissjoni jitmatu l-snin biex jiġu indirizzati partijiet differenti tal-problema li għetni diskutu Ikkoreġini, e mill mi, memoria tiegħek kemma, saret sarreċi kommissjoni fuq l-amministrazzjoni tal-orti fuq dawn il-magna -il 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 ta' kuljum, tal-ħajja ta' kum ta' kuljum, ta' xieħda ma' jahdimx il-sistema, għaxin dirli li l-għatma saret, mod organizzattif u manageriali. Da' sekkieku jieġieġeħat li jifhem kif jihadmu s-sistemi u kif jihadmu l-proċeduri u l-proċessi. U jħares lejn il l-orti. Mux millat issa ta' sustanza legali u ta' xijaddi minem, imma millat ta' organizzazzjoni. Għalliex, jekk ma' jisir xek, għat ma' naqbdu, għat ma' naqbdu kif sere, kif sere ndirizzawad. Għanti għezempju, għanti s-semmi punt importanti. Niftakar meta ġi introdott il-post ta' assistent ġudizzjarju. L-objettiv tal-assistent ġudizzjarju kellu jkun illi jinħatru avokati minar ma' neċessarjament ekollom ħafna snin ta' prattika a kontrarju ta' kif inħatru l-maġistrati li millin qasti tkun ilek seba' snin prattika ta' avukat u ta' mħallef li millin qasti tkun 12 sena prattika ta' avukat. U daw l iskop tagħhom kien illi kunu assistenti tal-ġudikant, per eżempju, flok il-ġudikant juqot jaħli zmin jisma xieda fl-awla, ikunaw l-assistenti ġudizjari illi għanna ftit full-timers minnom il orti kolla għet jisparitxu, u għed daħlu ħafna part-timers assistenti ġudizzjari. Issa, il-problema ta' assistent ġudizzjari u part-timer hija jissima. Għalix? Għax inti għandek avukat li huwa professionalment qed titkellmu rival tiegħek, raġel jew mara. Illi f'sija waħda qed ġilet kontra tiegħu jew tagħha f'xi għawla f'xi kawżi fejn hemm l-interessi konflitti tal-klijenti si għawara din il-persona et ti biex ti semak bħala assistent ġudizzjarju o assistenta ġudizzjarju meta tkun għadek nitkelmu bil-Malti birrawa fħal ek tar-rabija fil-kawzi preċedenti. Importanti illi l-assistenti ġudizzjari ikunu full-timers, professjonisti u li darba jkollom dak xoll ma jistaw ikunu et jamlu ebda xoll Mela din l-inġustizja Sfacċanti għatmaġiet indir il indirezzata il-kommenti għak. Għalek, jessemek, missejt punt importanti għafnenti, flima sens, għax huwa għaj min tal-assistenti ġudizzjari. U għal punt tal-limitazzjoni għid gbar, ta' soċieta zaħira. Mela ħna, min mill-problemi tal-pajizi z-żar u f'kull kontinent, i jek għandikx tal talent meħtieċ jek għandikx bizzejet rizorsi biex dak il-talent meħtieċ tiġbdu biex jgħamil dan il-xol, għalli xiek ma jkun xiekk, ikollok ħafna ta' ballata ta' konflitti ta' interess li jinqalaw fil-ħajja ta' kull-jum. Imma għalek naħseb u jħat irrit som bieċa bieċa għalix dawn jazistu għal assistenti ġudizjari u jazistu anke għal affarijiet uħra per eżempju jena nħob nħob nitkellem kultantek bil tisma'hom jifħu għalbom jak uffiċjali tal-pulizija li jiservu, li jservu fil-qorti. U najt li ma dawk li nitkellem u ma nafx jek inti mill-esperienza tijak tħoss li u maġusti jew jekk kux għet jazagġaraw jew jekk kux biz għet il-bicċa tagħhom fl-istorja li irrit ikollok il-korp tal pulizija kemm jista' jkun jaħdem effiċjenti u organizzatu li għandu problema biex jiġbed in u biex iżommhom. Jina jispjegaw li li llum qed jinqalgħu ċirkustanzi fejn inti tkun spettur b'responsabilità kbira li għandhom xaqsmu ma' kriminalità finanzjarja, pereżempju. Imbagħad joħorġu sejħiet f-istituzzjoni finanzjarja ta' regolatur, jew ta' bank, fejn il-pagi ikunu aħjar minn dak li għandek tal-korp tal pulizija u responsabiltajiet ikunu ferm inqas. Għaliex mhux faċli tkun f-Malta, f'Malta, f'soċjetà żgħira. Jekk inti tidher li inti serju u tieħu passi, hemm passi li tieħodhom li fihom inti se b'xi mod il-gvern tal-ġurnata jiena li jitkellmu pulizija miegħu jgħidu li tajjeb jgħidu li aħna nippruvaw nagħmlu dmirna dwar Dwarnu ta' ċertu Ministeru jew ta' ċertu dipartiment. Jista' jkun Ministeru li kont responsabbli minnu jien stess. Għax jieħdu passi l-pulizija jiġu akkużati mill-membri tal-familja tagħhom milli inti dort kontra l-Gvern. Ġifi d jagħmlu dmirhom, jagħmlu Taħt jaraw jekk l-affarijiet ħarġu kif suppost, jekk il-kontratti saru kif suppost, jekk l regoli ġew segwiti, mux mhux faċli tkun pulizija f'pajjiżna għax il-pressjoni kbira li għandek fuq hekk, t-isembuli, U -ud dina jekk uh, u hekk hija -ja, -ja, vera ta' inkwiet. Li meta jiġu fawla u għandek l-avukati, għandek l-imħallef jew il-Maġistrat u għandek il-pulizija ħafna drabi l-poluzzija jispiċa, the weakest link. Anke fl-status u anke kif jġistmat, u mux l-ewel darba li ikollok imħallef fjow maġistrat, jien dejjem xie għajduli. Imħalli fjow maġistrat, bil ma joqqoċi dokumenti ir ridikola. ix xolta tal pulizija u anke il-kualitat. Issa, jek danu minnu u hemm fejn, per eżempju, jem irridu nħarsu biex naraw xħet iġri fil-korb tal pulizija biex nistajbin irridu e jaħdmu fil-korb tal-polluzzija u jibqaw fil-korb tal-polluzzija għalix itħaddim tal-ġustizja l-avukat defensur importanti il-prosekuzzjoni importanti għallura għallura għalek meta najdu kif sen indirizzaw il-problema tal-orti tante min granadġu xoloq maċurxin li mux sempliciment il-binja li il-belt u ta' imma għandek dinja, għandek dinja sħiħa, u trid b'ximot jgħu tindirizza biċċa bicċa, ma t-istax ta' s-solvu kollor s-sal, imma tajt u jgħu waħna u b'ximot jgħu għaddejjin, ma n-istax namlu għek. Fuq dal-punt li qed t-semmi jinti, għandir għandi rispet kbir għal kif xkif għet tajtajja pinti. Minajr koordinament u kooperazzjoni maħom, ċertu għaffri ta' jistaw jimxu. Naturalment, emmi regoli, per eżempju, li ġijiet, li ġew introdotti f'daw laħar snin, illi l-avokati ġeneralment najdu li klienti tagħna jek jibbatu għalikom il-pulizija, għaslu sa' kun jomkom l identità x'taħmlu u fejt reżjedu u tajdu xejn iżjed. Għalix, għax il-lum stqarrija li għamil persuna minna preżenza prezenza ta' avukat, il-orti t il-barra. Ekku, f'kull kas. Ekku, dawn għawnem sentenzji, mill-orti Ewropea fi Strasburg, mill-orti tal-Lussimburgu tal-ġustizja u mill-rati tal-appelli tal-appelli tana. Il-problema, però tkun din illi Meta dawn jgħatu kacċess, ejja għajdu xaħat jgħad fil-lokap tal-pulizija u jgħajdu l-għandek dritt li tkellem avukat. L-għanet il-ħin u għaristret ta' mux iktar minn sija. It-tieni, u ma għom telefon. Fihdan il-pulizija stess, li għahna nafu li kun kollox għetjiġi ir-rekordjat. Emmu kol il-li jekk inti akkużat wahdek u tiddaħal f'kamera, tista' tkun anka mal-avukat, inti qed tiġi irrekordjat. Illi minaj ma bizzi zaqsuk. Isma, inti toġezzjona li għedni rekordjaw dalle qed sir din il-kamera. Mera, din il-ħol ta' fiduċja fil pulizija irridu naraw strument ta' enforzar li kunem il-paċi publika u l-bororni. Sem ta' il pulizija Inveċe, issib li l-ekin nifsek et tiġi investigat u akkużat e mizmum fċella li naturalment miex xie liktar posta ċellenti li biex kun akkomodat fija u l-għada titressa il-qorti sendu senduqek. Mela, li rridu najdu u emm il-problema l oħra illi il rostel ta' kif jaħdmu l-polizija apparentament ma jgħatux kas li dawn jistajkun djuti billej ximkien. U laħada għada imur l-qorti, ġi jkun bnida persuna u mkisser. Emu kol il-problema l-ohra illi min jien sirlu xe rapport jista fil-jum illi jkun hiles għalih u jispicċa ikollu jiġi in-invertit komat jahli il orti U għallura għu t id-domanda li ritna millek. Kif dina il-forza li edha em biex iżommi l-paċi publika u l-bon ordni koordina ma l tal-orti u ma l-ġudikatura biex ma jibati ħatt imma s il-ġustizja. Jina jajdu li nisli u ma u joħandom esperienza twila fil-poluzzija uh, kollu kollon problema kbira uh, biex jisibu n u uh, biex iżommu n-nis. Iġifiri għal uh, diversi raġunijiet nis li jemżon jers u l-qoddim u inti tal-limni kif nis fil-pulizija importanti li mux bissi kollom il-kualita formali taħħum ma jkullu anke nis ta' esperienza u l-lum id-dmiri saru aktar komplikati minn qabel u saru aktar komplikati minn qat qabel għax mux bissi komplikaw ruħum il-ksur il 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 tal-liġi imma l il-ksur tal-liġi f jsir jisir f ta' kulturi differenti ta' drawid differenti u dan kollu għet jaffetwa anke, anke, l-soċieta ta' għana, anke tħaddim ta' ġustizja, anke kif ta' opera l-poluzzija. U għallura, mal problemi li konna għet nsemmu għahna, il lum għet jizdidu ġodda. U bħassol tu jider li fdan il-kas, nerġa' semmilek il-kas il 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 li għajdu li isma' għal xol inqas onerus, għal xol inqas problematiku, għal pis inqas, hemm min għet jitħallas aħjar. U hemm nis tajbin li tal-qom il-polizzija, wahda raġunijiet tkun min li li minn għandu kondizjoni taħjar. U jinn niftakar li fil-kas tal-Korp tal pulizija tal u kol saru sforzi matul-snin biex tiġi indirizzata tal problema organizzattiva kif Korp se jien niftakar li waħda mill-problemi u din nitkellem minn esperjenza personali, waħda mill-problemi li għanna ta' din natura, nerġa' ngħid naħseb jiena minħabba li aħna pajjiżaj. Mela aħna ħu l-edukazzjoni. ekollok nis tajbin, teachers tajbin u japplikaw biex un jers u lejn il-Ministeru jsiru uffiċjali. Il-fatt li inti kont teacher tajjeb. Ma jfissirx li inti awtomatikament se amministratur tajjeb ċifiri il-fat li jinti kont avukat brillanti u sirt magistrat, sirt imħallef. Il-esperienza tijak il-teknika tijak, l-erf tijak u, il-ħeli tijak u ma, fi li jinti preparajta li jom u li ħatt il tahriċu u li ħatt l-edukazzjoni u ħatt il-formazzjoni professjonali tijak. Jekk jinti jumbat mistenni ta' għamil xoħl amministrativ, da sek ma jfessirx li jinti automatikament dak ix-xogħol se tagħmlu tajjeb, jien nista' nkun tajjeb ħafna ġol klassi. Nista' isli li nnifsi jien, jiena nieħu gost fil-klassi. Naħseb fil-klassi nkun aħjar milli nkun. F'xogħol ieħor fejn jgħidu li jisma' trid tagħmel dan ixol xogħol trid assam dan ix-xogħol, trid torganizza nies il-mod, tritt tara. U aħna għandna nuqqas kbir ta' taħriġ amministrattiv speċifiku.

li il-lum huwa irterat il-li malaċ kellu fissazzjoni Ina Jina -um, u palu, ħin, ħin. Fid-disata fil-od bum, meta s-soltu jibdew s-seduti, kem tal-magistrati kifu kol tal-imħalfin, kien joħroċ u, u jekk ma jisibx l-avokati kolla prezenti u l-partit prezenti, kien jaqbatu jiddeferixxi is-seduta kollha għal xi erba' ħames xhur wara. Hemm diskrivija bħala marda. Ma il-punt partim parti mill-gwaj tal-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja tal-Qorti u muqiegħed nikkundanna il ħat hija iż-żamma tal-ħin. Ma tistax inti issejjaħ kawża fid-disa ta' felodu. U għal xi raġuni oħra il-ġudikant fid-, fil-19, fil-10, fil-11, issa xkelli funeral, issa xeqbat fil-trafik, issa xittardjajt il-biraħ bil-lejn. In-nis rridu jiġu rispettati. in-nis ma tistax inti iġġib mijiet forsi eluf ta' nis fil-korsa ta' ġima. Il-kol fid disa ta' fil-ħodu, un-baħt jowis il-kasu di ferit, jowis seħilun fl Jo, sejħilom fi s-sija u kullħat ikun kunajn ejja jahan -e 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 fiċu morru, dawna kolla jt-jimminaw il-kunċet il-ġustizja miex edha tidelli delle sir Mela sena għamlu biex n-koordinawu, għalli jekk kemħin fi d-disa dik-lawla tibda ibda disa il-problema korollarja li għandax taqsam maħom. Jekk inti għandek listez grupp ta' avukati involuti, No, ma jistax ikunu fid-disa. tawli fl-istess ħin. Allura għax jagħmlu jew qabdu xi ħadd ieħor li jkunu mhux daqshekk da kapaċi kemm ikun l-avukat promotur. Jiġu lek fl isma' Sinjora Maġistrat, Sur Magistrat, signora Mħallef, Sur Mħallef, jiena propju mhux l-avukat tan il-każ. L-avukat li qiegħed fl l-oħra. Importanti d-darba nitolbu deferiment, u jiena ta' differiment tlieter xhur wara. Kif għan il-problema l-problema ma man minaw l-indipendenza, l-imparzialita u illi kulli huwa u għakirre l-imperatur tal-aula tijaw jew jautaħam. Ena seba, deskrivejta b-mott eċellenti l-ħajja taħiċa. U ġilli jinkont fawla, nerġan għaj tal-xikasta u dak li dekab kem deskrivejt inti rajtu jġri u d-dimajnija. U dejjem kontin saħsiri l-nifsi. Jekk doktor bedzi jina umseja u mistennu koll li kun u li uħra fl-istessi? il- għandek kvalitajiet tajbin, ma kvalitajiet ta' li jidder fl-istess post, ta' għastnejn, il-probabli tkun tritt jidder fil tli erba postijiet. Issa, dik li semmejt inti, ija propju problema logistika, problema organizzativi. dik ma tit tebendix mill-personalita u mill-integrita ta' kom l-avokati, jew tal-imħalfin, jew tal tahriġ tal-pulizija, jew tal-kvalità tal-pulizija. I propju, ma tistax iġibil kolħat fl-istessħin, ma tistax t-organizza i x-xolti għak flawla, isa kinti stand-alone, u ma jizzistu x oħra uħra, u ma jizzistu x issa dik sa fejn nafien għatma i-prufaw jindirizzawa b organizzat, b organizzat, issa b organizzat. Jinn il-mistoqsijati pa oħra uħra x-jamlu? uħra kif jgħatu appuntamenti? li per eżempju kas se jdum daqsek u jrid idum daqsek u taf li jekk se jiltaqgħu tliet xhur wara xulxin dak il-kas se jibdew u jkompluh. Għaliex pajjiżi oħra jirnexxielhom iva possibbli m'aħniex kapaċi nitalmu minn pajjiżi oħra u nippruvaw nazlu pajjiżi li huma tad-daqs ħalli dak li nitalmu li nippruvaw nifmu kun joħtalina, mux per eżempju nqablu li l-nafusna xie għamlu l-Italja, jew xie għamlu l-Ingilterra, li għandhom ħafna rizorsi ħafna gbar minna, imma per eżempju naraw xieġri tajjeb jew ħazin l-Lussemburgu, ġri tajjeb jew ħazin l-Estonia, ġri tajjeb jew ħazin ċipru, għalix semmejt li ta' differenti. Għalix l-Lussemburgu għandu l-esperienza tijaw, l-esperienza twila li. U jħat jara kif jgħacċe, sfida bħal din. Jgħu għandhom l-istess problema, għandhom l-istess problema, ma nafx najdlek, jgħu għandhom l problema, imma jgħu għandhom l-istess problema, jgħu għandhom l-istess problema, jgħu għandhom l-istess problema, Ma nistawx nitalmu mill-esperienza tagħhom mill-esperienza tal-Estonja. U qed insemmi l-Estonja mhux biss minħabba d għax l-Estonja jew wieħed mill-aktar pajjiżi avanzati fid-dinja li uża t-teknoloġija b'mod innovattiv għax il-teknoloġija -si edha jen biex taqdina u xoll li qabel konna namlu na bin-nies u bħafna dewmin, issa jekk jiġi organizzat tajjeb jista' jsir b'mod aktar malajr u b'mod aktar effiċjenti. Teknoloġija ma jfissirx biss il-mobile stajdejna u l computer fil-flawla, imma e anke kif torganizza to l-ħin to u kif torganizza l-affarijiet u affarijiet li jistgħu jsiru online l-istess trittatika sa l-integrità tal-proċess u li l t tisiru kif suppost. Imma ikun interessanti nitalmu mill estonja xirna xilom jgħamlu f'dan il-qasam u l-istess għal-ċipru għanke minnħabba d-daqs. Ġifiri, jien naħseb li irridu bis-serja ta' najdu isma u nafu li situazzjoni komplikata ħafna, ma naħsibx li għaw bravu jew xie brava li tajt isma' din ir-riċetta maġika li għandu jisir. Naraw daqsxejn l-affarijiet kif huma u naraw x'nistgħu nitgħalmu. Mittajjeb l-ħażin ta' naqsmu l-esperjenza tagħna ma' biex daw l-affarijiet nindirizzaw ma' ma nistgħux sempliċement ngħidu. U lef sażidna l-Maġistratu l mħalfin u le tajnihom biex jaħdmu. Ma naħsibx li problema komplikata hekk Is-solvija billi sempliciment tajt dak il-diskors. Naxseb, bumil ta' tajt isma' xanaraw da' xejn b'issarjata' xe t-jidżri. Umbat naraw da' xejn xe ridu namlu biex bieċa bieċa nibdew nindirizzaw dawn il-problemi. Jienċert li jek jen nis jaraw impen ta' biex dawn il-problemi nibdew nifħacħawom. Jaġaw jiksbu fiduċja fil-sistema, fil-sistema tal-ġustizja. Għabbel dan u evarist il-ħin itir, ġifiri issa bil-format il-ġdijt li għandu dal programme Ġanna mistidni nohra per eżempju, skedati, un nerġawna rawk nittamaw għal-ħabta ta' marzu, pero, kwisjoni l-għamet fil-qorti, uwa il multikulturalizmu li għandu l-pajis u l-kozmopolitalizmu. U allora, Etikolna ħafna, kazijiet li mux iktar involvu mal-timbis, jow inglisi, imma nis minn pajizi fl-Afrika, minn pajizi minn kull parti ta' dinja u għallora diħol ot il-problema li għanna bżoll l-interpreti u l-esperti, l-interpreti u esperti, -esperti u ma parti minn l-infrastruttura tal-orti. Sa' dħagġa kienem kommenti dwarum illi eti jiswew eluf ta' euro l-ejan sejuhu kif kien jajdom minn tof l kasġa ta' Malta, għax kemm l-esperti u kem l-interpreti irridu jitħalsu ta' xolo. U ħafna u wix ftit min ix kommenta dak fi programmi u ħranġibu daw l-esperti u interpreti. Imma kif sejrin koordinaw il-għalix għamet anka fil-parlament din il-flus li ill għet jitħalsu l-esperti u l, -l interpreti mill rizorsi nazjonali et jammontaw b mod xejn kontrollat fuq il-pis lil pajis Kif għan il illi espert li, li se jinazel se jgħamil jew se tagħmel xogħlu fi żmien adekwat u li kollom il-mezzi. Min ma nsemmu xejn, bizzejet nirreferu natuka għal kas ta' defni karwana Galizja u kazi li jem pendenti fejn il-flus li għet jitħalsu għall-espejjes jammontaw għal-mijiet ta' l-uf. Dan għapisiħor fuq il-rizorsi ta' pajizna. Il-kommenti tijak. Ma l-istez, zekke ridun deċidu għax dik terġeja kustjoni ikbar minn dal-li għet diskutu aħna. Zgur fl-Unjoni Ewropea u jinn naħseb naħseb nasal biex najt anke fid-dinja. Għadna ma kelli ċans nitċekja u nitċekja. Meta tqis li aktar minn 25% tan-nies li qed jgħixu f'dan il-gżejjer ma twildu xaw ma trabbew xaw. Dak huwa l-akbar ammont ta' barranin li hemm jgħixu f'pajjiż fl-Unjoni Ewropea. Li ġejjin minn aktar 150 pajjiż differenti, ta' kulturi differenti, ta' elsna differenti, ta' drawiet differenti, ta' religjonijiet differenti, u dan jiftaħ sfidi ġodda għall-istituzzjoni kollha tal-pajjiż. Jiġifieri aħna meta ddeċidejna li l-ħabba tkabbir ekonomiku tagħna għandna bżonn li nġibu ħafna aktar nies minn barra, anke minħabba li r-rata ta' twelit tagħna hija tant baxxa. ċeffet se tħalli fuq is-servizz tal-isptar, ċeffet se tħalli fuq l-iskejjel, ċeffet se tħalli fuq it-toroq. شفت تدخل فوق الكريات وفوق البروبيتا شفت تدخل فوق السيستم تاع الاورتي وتخدم وتخدم تاع عليك ما ومامار بوتين ومامار بوتين في لا دا لافاريت وما مربوطين وما مربوطين في الامكان علاش الا انت جبت دا ناس في البايس ام با ترى كيف داوك الناس اللي جبتهم باش يخدموا باش يعيشوا او اتينو او اتينو في في في, في البايس كيف يكون عاد إمشول مش بس umma biss l-istijem jamluħ imma aqqa sanna nisbizzejed biex namluħ. Għalli kridunna, għalli kridunni diskutu biss serjeta u kol. Xie zvilup ekonomiku soċali ridu għal pajizna fissin li ġejjien, għax dan kollox jintrabat fil-mkien. Ġiviri għahna u għastmat li jek laffarri tibqaw sejrin kif n-umma. Sa' 27 sena uħra, il-popolazzjoni ta' Malta terġa tizdiet b-140.000 uħra l ħafna minnom, muxa kunu twildu għaw, ikunu ġew minn pajizi U li maħħom, irridu nifħacħaw da l-affarijiet kolla. Iġi dak li provajna niddiskutu diskutu l-lum, u parti minn dinja komplikata li għanna, u irridu naraw nsibu mod kif eh, niddiskutu diskutu l u nsibu soluzzjoni għal-dawn il-problemi, għaxin kalla jikbru. Grazie ħafna, Evarist. Bartolo kif edin taraw faċli najdu kif senamlu il-rati tal-ġustizja tana aħjar differenti ferm meta nibdaw nanalizzaw id-diversi diffikultajiet li jem biex iġi implementat koordinament għalli jissaħħaħ u jiġi verifikat u um mħaddem il-prinċipju li l-ġustizja il mhux biss trid imma tider li qed issir fl-iktar żmien espedit fej kulħadd ikollu l-opportunità li jagħti il-verżjoni tiegħu isemma leħnu u jġib il-provi li jkun irid. Kif qal Evaris Bartolo tad tajjeb il-sitwazzjoni hija ikkumplikata, mela mhux kundannaw u nifukaw dejjem fuq imħalfin u maġistrati. Dan huwa xi ħaġa olistika, xi li tinvolvi il-diversi taqsimiet ta' diversi sezzjonijiet li bih jitħaddem il-qorti iktbulna għal-iktar suġerimenti. Minnaħa ta' e gmail.com. il-Levaris Bartolo, nir l li direttur Emerson Royal Joy Illuminatus Vella jiena emi bezzina nerġan dinkom għal edizzjoni uħra ta' kulħat jgħajtijaw fil-waqt l-infakkarkom. Illi kulħadd jgħid tiegħu xandar xandar kulata 5 bejn 10 għandu ripetizzjoni s sipt bejn is-7 nofs u t u nofs u jiġi repetuti il-ħadd, it nejn it 4 tal-erba' iċ-ċikru kollu tal ġima barra illi jgħat il-ħin kollu fuq is-sistema tas-smex tal-IPTV li minn minnkom ma jafx kif ma jgħibu fuq dak l-indirizz. U d-direttur ta'na, gentilment, bis segretarjat tijaw juqotik bilkom. Grazie ħafna, islim.